Hija r-responsabilità tagħna li nippromovu kemm l-isport kif ukoll il-volontarjat. Ex-R Jesmond Saliba, il-Kummissarju tal-Organizzazzjonijiet għall-Volontarjat waqt it-tnedija ta' premju ġdid li se jibda jingħata kull sena mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji bl-isem ta' Victor Calvagna Child Volunteer of the Year Award. Ninżġu dak li ħalla bħala legat Dr. Calvagna u fl-istess ħin niżiraw il-żerrija tal-volontarjat fost it-tfal u fost iż-żgħażagħ. Ir-rispett kbir lejn il-ħidma u l-legat li ħalla warajh Victor Calvagna li snin ilu waqqaf il-Fondazzjoni Putinu kien evidenti waqt din l-attività li fakret kif dan it-tabib li miet mewta traġika wara inċident li kellu fit-tmiem is-sena li għaddiet mess tant ħajjiet u nisself ħafna l-imħabba lejn il-volontarjat. Martina Fenek, żagħżugħa li kellha il-kanċer u li fl-modi kienet pazjenta ta' Victor Calvagna, tkellmet rigward l-impatt li ħalla fuqha dan it-tabib. Dr. Calvagna ħalla impatt kbir mhux biss fuq imma fuq dawk in-nies kollha li xi darba messu miegħu, anke dawk li ma messux direttament miegħu. Dr. Calvagna introduċa l-kura tal-onkoloġija fit-tfal u l-adolescenti f'Malta li kieku ma kienx hu, kieku jiena l-ewwel waħda minix qiegħda hawnhekk. Li mhux biss kien il-konsulent li jtina il-kura meħtieġa u daqshekk, imma kien il-konsulent li jserħilna rasna, li juri l-empatija magħna, li kien li magħna, kien il-bniedem li tagħna d-dinjità waqt il-kura tagħna u mhux biss lili bħala pazjenta imma anke lill-familjari. Il-Kummissarju tal-Uffiċċju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji Jesmond Saliba tkellem ma' Net News dwar l-importanza li nħeġġu u nrawmu sens ta' volontarjat kemm fit-tfal kif ukoll fl-adulti. Aħna għandna madwar 1730 ta' volontarja reġistrata li 965 minn jiġri iktar minn nofshom, 965 b'xi mod jaħdmu ma' u għat-tfal. Dan huwa sinifikanti biżżejjed biex jurina r-responsabilità li għandna kull minnu fis-settur u b'xi mod responsabbli mis-settur biex naraw illi jkun hemm formazzjoni u support u wens għal dan ix-xogħol illi nkunu qegħdin nagħmlu. Il-premju mniedi mill-Kummissarju għall-Volontarjat se jkun qed jingħata bħala parti mill-awards li l-Kunsill Malti tal-Volontarjat jagħti kull sena biex jiċċelebra l-ħidma tal-volontiera f'pajjiżna.